Nilqawkom għal diskussjoni oħra insiru nafu lilna nfusna aħjar. Illum magħna għandna lil Andrew Zammit-Soler. Hello Andrew. Ricky, grazzi tal-istedidni. Grazzi tal-qajt l-istedina. Mela, Andrew forsi hawn min diġà jafu huwa hypnotherapist. Sewwa, hija kelma llum il-ġurnata ħafna nies qed jifhmu x'inhija u qed ifittxuh ħafna da x'tip ta' servizz. Tedina eżattament x'inhija meta bdem ikun hypnotherapist Andrew? Bniedem meta jkun hypnotherapist juża l-ipnożi, l-hypnosis biex ikun tajnuna l-oħrajn biex jagħti terapija. Ġifieri n-nies jistgħu jfittxuha jew min ikollu bżonn xi pain management, jew inkella bniedem biex jaqta' sigaretti, biex jonqos, jew inkella biex ikun jaf iktar fuq innifsu bħal past life, regression, age regression jekk ikollu xi trauma, stressijiet. U l-hypnosis, hypnotherapy la parti mill-American Medical Association minn 1952. Ġifieri din mhux xi ħaġa ġdida bħala hypnotherapy u hypnosis bħala xi ħaġa ta' complementary therapy. U hija waħda mill-eqdem ukoll psychotherapies ukoll għax Sigmund Freud fil-fatt li huwa il-father of psychoanalysis u modern psychology beda l-esperimenti tiegħu bil-hypnosis ukoll. X'inhu l-ġid tagħha l-hypnotherapy? Il-ġid tagħha huwa pereżempju bħalissa jienu inti qed nitkellmu on a conscious mind level, ġifieri qed nużaw biss 10% ta' moħħna. U l-hypnotherapy jidħollok ukoll fis-subconscious billi inti tkun relaxed u segwi ċertu suggestions, tidħol fis-subconscious u tagħmel dawk il-bidliet illi jkunu speċi ta' automatic għax inti kull ma taħseb, kull ma temmen, anke eżempju qalbek qed ħabbat subconsciously, ġifieri ħajtek hija bbażata jinħobb insejħilha is-super conscious mind. Ġifieri billi inti tidħol hemmhekk u jsek tagħmel ċertu reprogramming, ikun iktar faċli billi forsi bniedem jaqaf ipejjeb jew inkella ssibilek nifsek aħjar u hekk dak huma l-vantaġġi għax meta bniedem jitkellem biss consciously tieħu iktar ħin, imma bis-subconscious mind favorina nkunu nistgħu nużaw jista' jgħin aħjar. Ġifieri ħanfehmek eżempju. Tgħidli hypnosis x'inhi hawn min jaħseb li hypnosis xi ħadd ħejtla f'kontroll, li ġifieri jien ħanajdlu biex jagħmel xi ħaġa li hu ma jridx. Le, jiena nifhimha hekk għandhom dik l-istampa li tmur fuq sofan jibda jagħmel bil-pendlu. Eżatt. Jiġi hypnotized. Dak huwa stereotype. X'inhija l-hypnosis? Kif tkun il-hypnosis waqt session? Mela hypnosis kif inhi fuq session mela ħantik definition tal-hypnosis. Hypnosis hija focused concentration, x'inhu meta inti tkun qed tiffoka fuq xi ħaġa. Sewwa tkun qed tiffoka fuq xi ħaġa tkun qed tisma' lilha biss u ma tkunx isek distracted minn ħaġa oħra. Ġifieri il-hypnosis ħafna drabi hypnotherapist session timxi hekk lew tkellem il-bniedem tgħidlu x'għandek bżonn, tisimgħu, turi empatija u bniedem biex jagħmel hypnotherapy oħra jrid ikun li ikollu l-etika, fimt li he says to them, I will do no harm, tismagħhom u tara x'iridu x'bidliet iridu pożittiv, tismagħhom mbagħad tieħu noti u hekk mbagħad tibda tgħinhom jirrilassaw. Ġifieri tibda tgħidilhom ħudu ftit nifsijiet il-ġewwija vera simili, forsi ġieli għamiltu minn għamel tal-mindfulness u l-meditation. Imma ovvjament il-hypnosis hija iktar directed, qisu għandna mappa u ħanidħlu fiha. Per eżempju f'past life regression bniedem ikun qed jara forsi x'kien qabel fil-passat, ġifieri hija kontroversjali wkoll naqra li hekk. Ħan waqfek sekonda fuq di. Meta bniedem jagħmel past life regression. Ġifieri da kif jagħmel imma hu ikun ewerek bqajjem jew tipo rieqed u jitkellem. Le issa dik prosa grazzi tal-liet li dik hija misconception oħra li waqt il-hypnosis ma tkunx rieqed, tkun ewer ta' kollox kull ma tkun isek fi stat rilassat isek qabel torqod ma jħossok xi jisek relaxek, jisek għandek aptit ma tqumx u ma da, hekk dak it-tip fibt. Ġifieri ikun f'dak istat. Ġifieri mhux vera li bniedem jintelef xi jibda jagħmillu l-pendlu qudiemu u jgħidu saħanot sa 3, 2, 1 u ħadd ittrasporta ruħek fi żmien ta' qabel. U dal-bniedem tipo jiġi possessed mill-past life sa' qabel u jibda jitkellem b'lingwi differenti u daw l-affarijiet. Ħanajdlek hekk. Mhux tafadilek ġieli qrajthom ġifieri ta' li waqt hypnosi regressiv, eżempju nies illi huma llum eżempju Skoċċiżi jew Ingliżi jew Maltin, waqt li jkunu qegħdin taħt hypnosi, daw jibdew jitkellmu eżempju b'lingwa ta' 700 sena ilu. Estra. Darba ġrat li jena waħda bdiet titkellem ftit isu bil-Franċiż u kienet Taljana. U ma kienx taf titkellem bil-Franċiż imma bdiet tgħid xi ċertu kliem. Li jiġri huwa meta inti tkun f'stat relax inti fil-past life, fir-regression li qed tgħid inti, bniedem jista' jħoss jew jara jew jisma'. Ġifieri inti titħalli s-subconscious
jigwidak fejn irid. Ġifieri inti għaliex tuża l-hypnosis, eżempju, għax inti past life regression tista' tidħol fiha jew meta tkun f'ħolma, fimt, jew inkella tiġik xi flashback, jew inkella tmur xi pajjiż, eżempju, darba mort Venezja u jisu qabadni deja vu, u qatt ma kont mort Venezja, wisni ġejt qabel jien. Fim ġifieri hemm ħafna modi, imma bil-hypnosis tħalli s-subconscious jisu jiftakar. Jibdew jiġi xi feelings, jew inkella jibda jiġi xi image, u bnidem jibda jara, mbagħad nibda nkellmu jibda jirrispondi. L-aħħar darba l-ġimgħa l-oħra kelli persuna u id-deskrizzjoni li beda jtini li veri li kien li beda jiddiskrivi li kien ġewwa naħseb ancient Rome u hekk u isek tant għamilt minnhom li tibda temminhom speċi. U jien li nagħmilha ukoll for a healing purposes, għax minn eżempju jkollu koptu juġaħ eżempju. U jibda jidmin feħtu ġani koptu hekk, ma weġġajċu hekk, imma ħafna drabi jew ikollu xi injury mill-past life, jew ikollu kollu ġak ċertu dwejja u anzja. U jisu nipprovaw il-hypnosis normali, suggestion therapy tissejjaħ, u jisu ma jitlaqx, jibda jinkelli il-parents tiegħi jħobbuni, għandi ħafna ħbieb, flus għandi, ma nafx minn fejn ġejja din l-ansjetà. Nedlu isma' ħabib, ejja nipprovaw past life regression forsi kellek xi trauma fil-passat u hekk. U jekk ikun open għalija għax dejjem il-hypnosis importanti li bniedem irid ikun open għalija, sewwa. U ikun open għalija xi kultant jisu jinqala xi ħaġa minn fuqhom, fimt? Jien nemmen ħafna bil-metafizika bl-ispiritualità għax nemmen li xi kultant trid xi ħaġa ekstra biex tgħinha nibbuttana. Ħan saqsik xi ħaġa għal min qed jarana, sewwa. Dali qed tgħid huwa tajjeb u sabiħ. Thank you. Imma xi provi għandna li tipo isma' these things works vera. Illi bniedem qed jgħidlek isma' għandu jiġi kopti. U inti tagħmillu din il-proċedura ta' ipnożi u jgħidlek eżempju jiena fil-ħajja ta' qabel kont ksir CE u faqqajt CE whatever u mitħabbek. Kif jista' bniedem li qed jarana jaħodna bis-serjetà? Mela kif jista' jaħodna. Tipo mhux ġast frott l-immaġinazzjoni ta' dak li ħanejdlek għalfejn ngħidlek hekk. Għaliex iktar kemm jgħaddi żmien, kulħadd illum ġej minnu xaman, minnu jaqralek inti milli ma' pjaneta ġej, min jgħidlek isma' ghost hunting, min jgħidlek. U l-ħmerijiet li jista' jaqqat il-bniedem f'dil pjaneta qed jaqgħadhom fl-aħħar. Issa, u illum ġata nafu li jkun hemm ħafna scams behind dawn l-affarijiet u iktar milli jkunu affarijiet fatwali, jkunu psychosis u skizofrenja u affarijiet li il-fantazija u l-immaġinazzjoni dak li jkun jiffabrika u ma jkun xejn iktar minn hekk. Issa, allura din ngħixu fi żmien l-lum il-ġurnata illi bniedem qed jitlef il-fiduċja f'kollox. Vera, bħalma jitlef il-fiduċja eżempju fl-awtoritajiet jew fis-soċjetà jew f'min imexxi jew whatever, eżempju, illum sar jitlef anke l-bniedem illum il-fiduċja fl-ispiritwalità. F'daw it-tip ta' teachings jew daw it-tip ta' servizzi. Eżempju, ħafna nies sejdu jekk ismgħu xi tmur tagħmel anti-psychologist biex ħmeri biex bella lek kollox pirimli. Eżempju, jiġifieri illum qed ngħixu qisu fi żmien illi qed jiġi kollox kważi jisu b'mod xettiku u ma bbaqa' xejn x'inhu vera jew ħmerijiet. Kif ħanamlu id-differenza li bniem jisma' jitera dan iwa jista' jkun vera li qed jgħid? Mela, ovvjament dik hija ħasra kbira meta taqta' kollox huwa mhux vera jew tkun ċettu fuq kollox you're like closing yourself to everything. Ġifieri jekk hemm lajnuna vera minx ħadd toħodha. U mmorru lura hawnhekk, issa ngħidlek oħra wkoll l-immaġinazzjoni hija waħda mill-iktar aspetti b'saħħitha tal-bniedem. L-immaġinazzjoni tista' ġibek fqir, tista' ġibek sidju, l-immaġinazzjoni tista' ġibek temmen fik innifsek, jew inkella l-immaġinazzjoni tista' ġibek ma temminx fik innifsek. U l-immaġinazzjoni wkoll kif ukoll the power of suggestion, ġifieri il-power li inti taħseb ukoll jista' ukoll ikollu ċertu wellness. Issa hypnosis huwa vera hekk, issa hypnosis mhuwiex bħal reiki, mhuwiex bħal shamanizm, mhux bħal ghost, mhux paranormal. Hypnosis huwa scientifically studied. Mur fuq Google study, għawk scholar u ikteb hypnosis for pain management u tara ġifieri studji xjentifiċi li daw iċ-ċertu relaxation methods jaħdmu. Kif inhi wkoll xjentifikament evidenti li tgħinek il-mindfulness meditation u l-meditazzjoni, ġifieri daw qabdu kien hemm studju marru fuq il-Buddhist monks eżempju, qabdulhom ċertu wires u bdew jaraw iċ-ċertu wavelength. Issa meta nkunu fil-hypnosis nidħlu f'dik it-tip ta' wavelength li jkunu daw il-Buddhist monks nidħlu fil-teta, ġifieri li moħħok ikun jisukwiet. Teta u l-bita. Eżatt. Aħna nidħlu teta jew alfa. Aħna jien naf hekk minn hekk mhix sejjer żball għax kont inni rajt fuq dawn l-affarijiet. Waqt li aħna parsi din aware konxi kont nagħmlu bil-bita.
Meta bidem imur jorqod, jaħdem bit-tita. Eżatt, diki. Issa. Alfa-tejta. Kienu saru studi, Mr. Zbal, kien jisbu The Gateway Experience, kamlu CIA Amerikani. Bis-sound. Jamlu forma ta' frekwenza apposta biex id-bita u it-tita jaħdġbuhom active it-nejf daqqa u d-moment iġu active it-nejf daqqa u ma kienu jippruvaw biex jmur jispijaw l-Russi ġifiri ta' fil-Cold War biex ikollu out of body experience bniedem u jkun astral projection. Biex ikun jistajbu jispija. Wow. Issa, da kien ġi classified fil-2002 minn irtifiċċju, The Gateway Experience jismu. Ġifiri, xikun qed jiġri meta bniedem ikun f'ħipnożi fit-tita u l-bita u dawn l-affarijiet biex bniedem min qed jara jista' joħodna illi jisma' jdaw jafu x'qed jgħidu mhux qed jiġu kont ħmerijiet bħalma jisimgħu. Mhux hekk, u le, mhux nix ngħidu ħmerijiet s'issa. Ma dak x'qed int u jien. Eżatt. Min qed jara jrid jibda jifhem li jagħmel sens dak li qed tgħid inti. Mela, le ħanibdew with dissect. Mela waqt li wieħed bniedem ikun f'ipnosi jkun qed iħoss ċertu isa relaxation kbira, ġifiri jħossu jisu rilassat u hekk. U jkollu iktar l-abilità illi jimmaġina u kif ukoll li kollu dik l-abilità illi jew l-ipnotista jtieħ suggestions u jagħti lilu nnifsu suggestions, ġifiri dak il-moħħ kritiku. Eżempju, bħalissa inti għad fl-analytical mind qed tiddissect għax jiena ngħidu proset noħu pjaċir. Ineħħi dik il-critical mind ġifiri jgħid jien qatt ma nista' eżempju infiq, jien qatt ma nista' noħroġ minn din l-ansjetà, jien qatt ma nista' hekk, jien qatt ma nista' hekk. Ineħħi dak il-barrier. Ġifieri, dak li bniedem iħoss, ġifieri u dak ma jħoss xejn speċjali ta' barra minn hawnhekk. Imma dak li jkun iħoss. Issa l-astral projection u hekk hawn min jgħid li bniedem joħroġ minn barra fih innifsu jibda jara ċertu affarijiet jifflowtja. Dik qed nesperimenta naqafu għajjena personalment, imma però minix 100% konvint jew naf illi 100% mhijiex l-immaġinazzjoni tiegħi jaqqasu. Mela. Għax tkun kritiku wkoll jien mhux ħanqod. Mela di tajna naqajsu introduction fejn tidħol il-hypnotherapy. Nispera li fimtek sew, femtek. Le, jien personali fimtek. Jien qed nagħmel qata avukat tax-xitan. Nagħmilha ma' kull min ikolli bil-qiegħda dowwari biex min qed jara nafx ikun jistaqsi, tipo saqsi hekk rigi jgħidlu ma jwix vera daħ merijiet. Għad jibgħat nagħmel naqa tal-avukat tal-udjenza. U sewwa tagħmel għax hija ħasra li min ikun vera, għax inverent ħafna nies jaħsbuh bħall-oħrajn, fim? Il-biċċija illi istadini għax naħseb jiena ma jfissirx li huwa hekk. Jiena nara li meta twilit jiena għall-ġurnata llum is-soċjetà żdiedu ħafna il-problemi mentali. Il-mental issues u l-mental disorders tas-soċjetà żdiedu ħafna. Żdied iktar l-istress, żdiedet iktar l-ansjetà. Żdied ix-xettiċiżmu. Żdied il-depressions, żdiedu ħafna kundizzjonijiet li bnedem jitweled bihom, eċetera, eċetera. Issa, ħanipprova nħalli t-teorija fal-ġemp, għaliex bit-teorija l-bnedem ma jasalx. Le, prattika. Bnedem jasal bil-prattika. Practical. Issa, aħna bħalsa nirrekordjaw bejn il-milied da u l-ewwel tas-sena. Dan huwa xahru żmien li magħruf għal ħafna nies li jkun mument ta' ferħ għalih. Għaliex jiġu familjari, naqdu kollha minn barra, għaw min pereżempju jkollu 15 lif għal dak li jkun rilassat, jgawdi l-familja, tfal jew ukoll qed jistenna biex jarranġa xi ħaġa d-dar. Anyway, so għandek nies li dal-żminijiet jogħġobhom ħafna. Però għandek nies ukoll li huma ħafna wkoll, illi da żmien ikun vera wieħed mill-ar momenti ta' ħajjithom għaliex min ikun tilef il xi ħadd, ħada żmien ħajħossu iktar xmieċ magħhom, jew ikun ġralu xi bad experience fil-passat assoċjata ma' ta' żmien, ikun tilef il xi ħadd jew forsi kellu kriżi ma' whatever. Allura f'da żminijiet anke s-suwiċidi jkunu iktar active. Issa, mela, f'da żmien sewwa li bdiet ix-xitwa wkoll. Bniedem, x'nistgħu int mill-esperjenza li għandek, kif nistgħu ngħinuh biex forsi jtella l-morali l fuq biex jaqbeż dal-perjodu biex u bħala bniedem tipo ikollu kuraġġ biżżejjed biex jaqbeż għal ħaġa. Ovvjament bħal kollox fil-ħajja kollox jgħaddi jgħid, this too shall pass. Ġifieri kun naf li jekk inti għaddej minn perjodu ħażin, kollox sa jgħaddi. Dal-15 tal-milizzer jgħaddu, għarru dejjem żomma f'moħħok dik, this shall pass, issa forsi nagħti naqab practical things. Forsi għamel xi ħaġa li vera toġbok, eżempju, jekk inti forsi dilettant tal-films u hekk, inti fara l-films,
Jekk inti għandek xi ħbieb jew inkella nies lilek ma tkellimhom, ċempillhom, affarijiet vera prattiki, cool forsi affarijiet li vera tħobb, fimt, mur passiġġata fin-natura, tista' taqbad ukoll il-journaling tikteb ftit kif qed iħossok u f'mhux qed iħossok u għal xiex mhux qed iħossok u forsi tista' tgħid għal xiex forsi qed naħseb hekk nista' forsi dal-ħsieb forsi nbidlu, nista' forsi naħseb mod ieħor, nista' naħseb iktar produttiv. Forsi jagħmel ukoll il-goals li tixtieq, forsi għandek xi għanijiet fi 2024, iktibhom ukoll. Forsi hemm ħafna x'tista' tagħmel, imma kun naf li f'kull sitwazzjoni li inti għaddej b'ħajtek u da kollox ix ifhimni. Il-ħajja, id-dinja jisa recycling. Għandek ix-xitwa, għandek is-sajf, għandek hekk, għandek hekk. Kollox jgħaddi u ħafna drabi mill-ar sitwazzjonijiet jiġu l-isbaħ sitwazzjonijiet. Met inti imma tagħmel moħħok hemm tgħid iwa daħ jgħaddi u ħanoħroġ minnha, imma jekk tibqa' ġa sħaba sewda, ħajtek ħad tkun sħaba sewda ħabib. Ġifieri dak li hu importanti, dik tgħinna ħafna li this too shall pass. Ara jiena ħani dak hija persuna sibt ħelti. L-ewwel ħaġa aħna l-bnedmin irridu nifhmu illi aħna parti minn ċiklu ta' natura. Vera. Issa. U aħna parti minn ekosistema. Ġifieri, aħna ma nħlaqniex ħlejqa apparti mill-kumplament tal-ħlejaq, imma aħna ħriġna minn Mother Nature, ħriġna mid-dinja u ħriġna mill-antenati tagħna. Issa. Jekk bdem ikollu jara x'jiġri fin-natura bħal da żmien, il-ħarifa u x-xitwa huma mument ta' sadness fin-natura u ta' mewt. Shedding the old skin. Eżempju, they shed the old string, is-siġara waqqaw il-weraq, ħafna mill-annimali jidħlu f'hibernation, mewt u dieqa. U prattikament numbness, nothingness, xejn ma jkun hemm xejn looking forward fin-natura minn dak l-aspetti. Issa, meta mbagħad jibda jaqleb it-tempu tiġi spring, kollox jifjorixxi, is-silċin ħalli jerġa' jibda l-flow tal-ilma. Metafora fantastika, grazzi. L-annimali bdew jitħaltu fl-imkien biex joħolqu l-offsprings, il-fjuri joħorġu, kollox jerġa' jieħu everything it will burst to life. Issa, peress li aħna l-culture tagħna sewwa u kull fejn hemm il-cultures bħal tagħna għalmuna illi Alla ħalaqna dirett mhux bħal kif inħalqu l-kreaturi kollha l-oħra, allura dik fottejna naqalidna nfusna għalfejn għaliex insejna aħna li aħna parti minn daw is-seasonal things tal-ħajja, minn dawn l-istaġuni, minn dawn it-tip ta' cycles fin-natura. Issa, il-bniedem bat jiġi depress diktar u sed u bla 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 f'da żminijiet propju, għax aħna ma ħanix differenti mill-mamals l-oħra. Bħalma jkunu sed is-siġar xoqqaw il-weraq, bħalma jkunu sed l-annimali xitlu hibernation, bħalma ħafna mill-annimali bħalissa jwaqqaw il-pil tagħhom whatsoever. Aħna Edin naddu minna l-ħaġa, kon nġeneraw li nanfusam dal-aspetti, konna l-ups u downs. Issa, dil-ħaġa importanti li bdem jifima. ħafna. Jek ma jifimx li ju ġismu specialment, u għaparti minn da cycle ta' natura, mux ħajifem il-għala, xinaqbat ġejda żmien għala timbidillu l-mood, faċ ħafna nis qasjafu jgħiduwa, imma. Jgħidu t-temp jaffetwani inta. Matjopatik, Eżempju, meta jkun riħis taf kemm jaffetwani, jew taf kemm jaffetwani il-temp gris. Jaffetwak vera, tifhem. Mela allura jaffetwak għalfejn, għax inti parti minn natura. Diki. Issa dawn l-affarijiet qabel nibdew nidħlu fis-psychology u hekk, nirridu mmorru fil-basics. Ibda irid jifhem illi we are a Mother Nature's product. U naqbel magħha, dik hija l-filosofija tiegħi ta' terapija tiegħi. Issa, għandek ħaġa oħra li qser ġranet ikunu bħalissa. Issa taqbad titwal mit-21 lem, imma inti mill-ħarif, minn Settembru, minn Ġunju propjament tibdaj, imma mbagħad tibda s-sija morru s-sija lura, id-dlam jirbaħ. Fil-fatt raġuni għalfejn il-Knisja kienet għamlet il-25 ta' Diċembru twelid ta' Ġesu f'da żmien, għaliex peress li huwa żmien ikraħ ħafna jkun sedd għall-psika tal-kollettiv. Allura dik tagħti burst li tipo isma twilet Alla. Fatalek tara da dwal fiex toloq u hekk. U festi. U festi, il-għalfi, għax dak jgħaljina aħna minn daw l-affarijiet. U ġimin dak l-aspett huwa sabiħu ħelti, għaliex dawk id-dwal jixiel u hekk li l-ek jitellawlek il-moral automatikament. Però nessewna aħna minn aħna. Il-kor tagħna li aħna parti minn da kollu minn din natura. Issa da qed ngħidu biex jifhimhom dawn l-affarijiet qabel ħanibdew nitkellmu tipo kif tista' tejn li lek innifsek, qabel bdem jar kif ħajn li l-nifsu, l-ewwel u jrid jifhemu minn xixu parti
Il-kort jak x'inhu biex inti tifhem għalfejn inti kultant tkun dawn iktar mis-soltu u f'da żmien eżempju b'dem jgħidillu ġri għaddi kemm inkun ħażin propju għax inti parti minn daw is-cycles tan-natura. U hija normali li tkun ħażin ta' kulħadd ikun ħażin, kulħadd ikun up u dawn jekk ma tkunx taf kif inhu dlam. Bħal tkun tistaqsini għax hawnhekk ma tidix question and answer, saqsini li trid tagħti. Mela ma nsaqsik. Xejn ma taqbilx miegħi jew hekk. Ma ħadd naħu pjaċir nisimgħek titkellem. Jena issa bniedem x'jista' jagħmel għal da żminijiet. X'taħseb jista' jagħmel għal da żminijiet? Jien personali l-iktar ħaġa li nara ħelti għal bniedem anke għall-ansjetà u għad-depressjoni u anke meta l-moħħ jisu jeħel jewdem fuq ċertu affarijiet. Kemm jista' jkun get busy għalina u get physically tired. Inna ħafna bih training kien. Importanti li l-bniedem ħaġa li ġrat minn 1980 law li tlifnija hija x-xogħol tal-id. Qabel aħna konna naħdmu ħafna x-xogħol tal-id u x-xogħol tal-id għandu l-vantaġġ tiegħu. Kbir. Għalhekk ix-xjuħ jgħidulek ix-xogħol wassal mura tal-ġisem għalfejn. Tgħid li ż-żidbatija kemm sabiħa u naqbel miegħek x'idbatija tfottilek darek, l-irkikel ta' darek, xatka slip disk, eċċetera dak l-aspett. Ma nirrakmanda ħalħadd titbatija imma għandha l-vantaġġi tagħha. Illi meta bniedem jgħejja physically, il-moħħ jieqaf jisu jewden u jaħseb u jkun għajjin biżejjed li jmur id-dar kiel xaxawer pum muraqat jisu baby. The mind is connected to the body. Peress li minn najt jislaw il-ġob bdew jinbidlu bdew jisiru teknoloġija u ġew uffiċini, dak l-leja fiżika li konna l-esperjenza u qabel, dik il-bida meċ jaffet waħħa, meċ jisib fej waddaba, issa xieġri imma opinion dejjem. Id-depression slanzja tajtek xinu maħsibijiet. Ija, focusing on what you don't want. Il-ħsibiet xinu at the end of the day? Energy. Energy, that's right. Issa, peress li aħna medix nistallum u tfal tal-lum, medix jaħluwa dik l-enerġija fizika. No. Allura dik edha toħloq. Daw it-tip ta' ħsibijiet, qabel ħsib eżempju kien ġas jaddilek minn moħħu jibqa' għaddej imma għax hija taljana tixkatla, hija taljana eżempju tella xi kantun, moħħu qed iffukaġġa fuq xi ħaġa oħra. Issa peress li inti qed iċċassat ħin kollek moħħu qed jewden u għeddejjem tisprofonda fik innifsek f'ih blabir ta' ħsibijiet negattivi minn dak l-aspetti. Issa, so in my opinion, jekk tista' l-ewwel get physically tired. Issa jekk m'għandekx ġob li għajjik, oħloq lejja inti fiżika billi tmur timxi taġġel, jogging, tmur gyms, tmur għamel xogħol jekk tista' fiżiku. Għamil studju fuq hekk issa nfehmulek. Bniem imur jekk għandu għeli jew whatever. Dak huwa ħelti ħafna in my opinion naraħ l-ewwel ħaġa. U get busy ħalli l-moħħ inti, naraħ il-moħħ jisu għandek CD player meta konna ndoqqu CDs. 1, 2, 3, ġili jeħel fuq it-3 eżempju, jibda sejr dik. Jekk ma tmurx u tqabbiżha, ħajibqa' għalek hekk għad eternum il-moħħ. Issa, when you get busy in life, tinti tkun qed tgħidlek innifsek li tqabbiż dawk il-ħsibijiet għax timlihom bi ħsibijiet oħra. All right. Jiena personali, ħalli nagħti ċans lilek issa nkompli ngħidlek jiena personali x'jista' bniedem jagħmel. U inti semmejt id-diska u hekk. Il-hypnosis kolli hija mind-body connection li bniedem tġibu rilassat li hu qabli ħafna minn nies tant ikunu stressjat inflazzjat qas ikunu jafu biss jirrelaxjaw daw. Ġifieri inti jkollok dik l-abilità li dik id-diska tqabbilha. Issa mill-studju ieħor li qed li fuq il-fiżika. Batt 14-il persuna jiena. Ma m'għamilx scientific study hekk, ma għamilt personal study. 14 persuna żgħażagħ daw bej 21 u 30 kellhom żmien. 7 imorru l-ġim u jitrenjaw. 7 oħra ma jmorrux. Mbagħad ħallejthom 4 ġimgħat u ħalli jkunu jagħmlu their own routine. Mbagħad xaqsejthom ċertu mistoqsijiet biex nara, ġifieri tgħidhom ċertu testijiet u mistoqsijiet biex nara min kien iktar ansjus u naqra iktar depressat. Min ma kienx jiċċaqlaq mill-uffiċċju għad-dar Netflix u junk foods u affarijiet hekk, kellu iktar probabilità ta' ansjetà. Mhux qed ngħid in-nies tal-ġim ma kellhomx, ta' kellhom ukoll, imma mhux daqs dik, ġifieri il-percentage kien bej su xi 70% għal xi 65%, ġifieri hemm 15% da, it's quite good, ġifieri ara kemm jaffettwa li bniedem jew jaħdem l-għalqa jew imur il-ġim jew jimxi. U li qabbeż dik id-diska inti mingħajr ma taf explain jgħid x'inhu wkoll hypnotherapy. Hypnotherapy huwa mind-body connection. Huwa l-uniku tipo ta' therapy li it's an integrative mind-body connection. Għalhekk huwa tajjeb ukoll affarijiet li timmuvja dik l-enerġija. Inti meta tkun qed timmuvja, you are moving, iċ-Ċiniżi jgħidu t-chi. Iċ-chi hija life force, hija dik l-enerġija sa chi. Jew tista' tiġi stuck
u tista' tiġi msadd eċċetera. Inkellek tiċċirkola ħadtik il-ħajja, il-vitilità, ħajja fiżika, ħajja spiritwali. Ħajja dan. U x'taħseb li nistgħu nagħmlu iktar billi. Ara, inti semmejt il-moħħ innemmen ħafna fil-moħħ. Jien ħafna. Il-bniedem u x'inhu moħħu. 100%. Issa, ħankompli xi ħaġa fuq il-ħsibijiet ta' kif bniedem għandu jipprogrammhom, kind of. Issa. It's a tool, hypnosis is a mind programming tool. Mela, sfortunatament, sewa, il-bem jippreferi qed igergeru jeqret milli he try to find the solution and moves on. Mhux vera. Issa. Ħafna mill-problemi li nara f'da dipartiment inġibhom naqa' bidejna għaliex il-mindset tagħna ikun wisq tjunjat u setjat fuq qisu ara x'għamel li ħadd ieħor u inti dejjem isek il-vittma. Victim mode. U ma tasal imkienek. Le. In my opinion, bniedem irid jitgħallem naqa' tipo issa ġrali jekk jinblajtu. Jew dak bellaħuli. Xi trid tagħmel? Issa life goes on. Life goes on. It-too shall pass. Kull problema li jkollok f'ħajtek, qed għandek ġiex options. Tista' tissolva, mela m'għandekx x'toqgħod tewden daqshekk fuq għax ħassolvija. Ejwa. Jekk ma tistax tissolva, what do you li ħad toqgħod tewden fuq għax ma tistax tissolva. Id-differenzi għadi biss. Jekk ħad toqgħod tewden fuq problema ma tistax tissolva, ħadd tkompli titkisser. Għax ma ħajjeħel fuqha biss. Eżur. Issa, jekk inti ġralek xi ħaġa, eżempju, aħna nħobbu nassoċjaw ħafna l-karattru ta' bniedem skont it-tfulija tiegħu. Ġifieri l-upbringing tiegħu, ngħidu inti ma kellekx tfulija faċli. Kellek eżempju tfulija ħażin ħafna, kellek abuses, kellek kif jimxu miegħek il-parents kien ħażin ħafna, eċetera, eċetera. Mela, int għandek choice fajtek. Eżatt. Jew ħadd toqgħod tfakkar lilek innifsek ħin kollu f'dik il-meskini tal-għaddejt minnha. U ma ħadd inqalaqat minnha. Inkella tittejt isma' minn dawk x'għamlu li huma. Dak mhuwiex jien dak il-persuna. It's not me. Dak huma x'għamlu lili. Ejwa. Issa jiena choice tiegħi hija jien x'ħan nagħmel il-ħadd ieħor. Ejwa. Ħan irrepeti li għamlu daw miegħi. Jew jien isma' ħawwaqaf dal-pattern u ħanejt isma' minn dak xi ħaġa hija u disgustabbli u huwa diżuman li għamlu lili. Imma jiena li ħan nagħmel il-ħadd ieħor ma rridx ikollix naqsam ma' dak it-tip ta' behavior. Pattern interrupt ngħidulu. X'tgħidulu? Pattern interrupt, interrompi dak il-pattern. Dik hija choice imbagħad tidħol il-free will ta' bniedem in my opinion, sakemm ma jkunx traumi li ħallew ċertu kondizzjoni literalment brain damage fil-moħħ. Sewwa. Ġibgħu dik hija storja oħra tixint biss il-patoloġija. Imma qed nitkellem jiena fuq perspectives ta' kif bdejjem jalla affarijiet. Mindsets. Ġifieri bdejjem jistgħu wkoll jaqbad dawk id-disgrazzi li ġrawlu meta kien żgħir jew whatever se jkun kiber eżempju l-mara għamlitlu xi ħaġa jew ir-raġel għamlu xi ħaġa, jew it-tfal jew il-ġenituri, jew tax-xogħol jew il-kollegi jew in-neighbors, hemm ħafna affarijiet jistgħu jiġulek f'ħajtek li tieħu xokk bli jkun ġara. Ħafna. Issa int għandek choice li jew toqgħod tuża dawk l-affarijiet. U xokk jidħolok fis-subconscious. Tipo, issa jew inti toqgħod tuża dawk l-affarijiet biex toqgħod tgħid li mhux hekk għamluli mela ħankompli nfarrak il-ħadd ieħor, jew ħankompli nfottik li qed nagħmel, fimt? Biex tiġġustifika r-wrongdoing tiegħek għax ħadd ieħor għamelek miegħek. Dik iġiblek il-karma, il-ħżiena. Apparti il-karma, inti ħatibqa' dejjem in negative cycle. Eżatt. M'intix ħad toħroġ minnu qatt. Għax inti you are the actions that you make at the end of the day. Issek inti ħad toqgħod tagħmel azzjonijiet tajbin, you are going to create positive aura miegħek u positive vibes. Jien ħantik training u nagħmlek hypnotherapist għax kollox li ngħidu aħna tgħid. Gradwajt ara. Gradwajt għandi gradwak. Saħan ħani għafaw taħna għati ċans li jek neġa, bat inkompli. Le, nħu pjaċir nisimak, vera. So, apparti li semmejt fil-bidu get busy u tipo get physically tired, un bat inti trid tgħid isma' minn għandhom neqret. Change your mind, change your life. Għamil li jek l-eks raġel, għamlu li jek it-tfal, xi tittamel issa? Xi tittamel about it? It-tmun fidejk. Issa fadak il-kumplament ta' ħajtek. Ejx, amen. Tifhem, tiftakar biss fil-passaġġ għamlulek. X'ħaj jissolva? U ħafna nies joqgħod jiftakar l-affarijiet. U jiltaqgħu jitkellmu fuq hekk. Eżempju, ħaġa li sib tħut li ħafna jien meta kont għaddej minn affarijiet ħżien. The spoken word, the power of the spoken word. Kelli xi break-up eżempju ma' xi tfajla jew pereżempju loss finanzjarja. Di moment li kont nagħmel esperiment eżempju, ġieli meta kont niġġieled ma' xi tfajla jew hekk, kont eżempju nibda nitkellem ma' sieħbi fuqha u l-problema ġew moħħi tikber u niġi iktar ħażin. Mek ma nitkellem ma' ħadd inżomma li għan nifsi kont. Sewwa, kienet tmut, għax ma konx nitkellima.
Issa, ħalli minnet jara da, ħalli ma nagħtix messaġġ ħażin. Importanti li bdem jiftaħ qalbu u jitkellem il-problemi tiegħu u d-dwejjaq tiegħu, dak ma għandux jaqsam issa ma' Ma jaħdem fuqhom mhux kemm iparla. Eżatt, ġifieri inti għaxek ħalla jiġi qrid. Jiġi qrid. Ġifieri inti sew tagħmel isma' sieħbi ħankellmek naqgħod taf x'ġarali qgħid isieħbi. Hekk jara, mela hemm soluzzjoni issa tagħmel hekk u hekk. Issa hekk dejjem jeqret, imma s-solutions ma jridx jibdihom. Ħafna hekk ikunu. Issa ħafna nies hemmhekk. Ejju, ħafna nies fortunatament. Irdu jrid jibqa' jgħid għax taf x'għamil li. U 10 snin taf x'għamlet li, u taf x'għamel il-ħanina din, jgħaddew 10 snin. U ħajja qasira, ħajja tgħaddi f'sekonda. Hija feqret u għamel vittma lilek innifsek għax moħħok ħatibqa' tiffidja ħin kollu l-istess ħsibijiet. Inti tittara lilek innifsek isek hija ġa film fewa. Dan huwa l-film ġrawlek l-affarijiet u inti you have to be the hero of your own journey. Immaġinak inti, ejja tara film, u tarak dawn, tarak tixrob, tarak telqek kulħadd, tarak m'għandekx 1 cent fil-but, u dak il-hero x'jista' jagħmel biex eżempju jiġi Batman, biex jiġi the best version of himself, x'jista' jagħmel? Għalhekk innifsek ukun the hero of your own journey. Illum qegħdin blessed, għandek l-internet tista' titgħallem minn fuq l-internet u tista' wkoll kif qalinna Rikiet inna taqbad u tieħu isek ir-rigni u tmum f'idejk. Għax inkellek ħatibqa' f'cycle fiex is-cycle ħatibqa' hemmhekk hu. Nġiblek eżempju bħal tim tal-futbol, jekk tim tal-futbol jinżel u jgħid ħanitilfu għaw żgur. Illallu ħanalagħbu mal-Ingilterra telfanna, jekk inta ħatmur b'defeated mindset, mhux bil-fors defeated tkun. Mela mhux kulħadd l-istess, dak il-bniedem li jagħmel suċċess kbir taħseb li ma għandux problemi, mhux kulħadd ikollu problemi, imma kellu dak il-mindset li qal jiena għalem. Issa importanti imma mhux eżempju tiffoka f'ċertu suċċess li tgħid flus biss, titħares lejn il-ħajja b'mod holistiku. Ġifieri li soċjalment tkun orrajt li jkollok ċertu ħbieb li tista' forsi tafdhom jew ikollok familja li tafda u li jkollok ċiklu ta' nies li tista' titkellem fuq dak li inti tħobb, li tkun b'saħħtek mentalment, li tkun saħħtek ukoll fiżikament, li tkun ukoll okay finanzjarjament, emozzjonalment, ġifieri li tittatika kollox fil-ħajja biex tkun bniedem komplut. Ġifieri ħasra għandek din l-opportunità li tieħu tmun f'idejk. U mhux tibqa' teqret kif qed intirik importanti, dik hija l-ansjetà hija worrying, is just worrying mija xejn ta' barra mena u ħafna drabi u it's focusing on what you don't want. Jisek titfoka fuq il-ħażin. Jekk taħseb fuq il-ħażin qatt mhu ħajjonqos. Dik il-verità. Ġifieri u inti qed xi ħaġa vera u vera taħdem di. The power of the spoken word. Jekk inti qed tajt jien businessman tajjeb u hija fallit li di ma krejtux dak il-post, imma sa nikri ieħor. Fimt, mhux tmur l ġara li sibt il-problemi mort nagħmel viewing għal xejn, eċetera, minn kalla jien naf m'għandi xejn nies bħalissa jara l-inżar ma mmur naħdem fuq ma tistax taħdem hekk għax inti fil-ħajja everything is energy. U aħna niġu fil-ħajja biex nitalmu to manipulate that energy u l-spoken word dak li inti tgħid ma nafx jew l-univers jew xi ħadd jisimgħu żgur jew inkella moħħok għax ħafna drabi jiġru. Tal-bliħ, Jiena mbagħad nemmen ħaġa. Anke meta intervistajtek hekk entrepreneur mind u hekk dak kollu affarijiet kif jaħseb bniedem. Fimt? Ħafna minn nies ikunu jridu jgħinuk ukoll. Anke eżempju jien naf eżempju inti eżempju jekk jiġi żagħżugħ forsi 20 sena jgħidlek naħseb ħadd kelmu. Ġifieri jien dejjem kull meta fittix tajnuna dejjem tajta u kull meta fitxew lili dejjem tajta wkoll għax għandi fuq 2000 student ġifieri jien online. Immaġina. Dan. Ħaġa oħra li sibt jiena f'ħajti. Il-bniedem mimli bih innifsu ħafna. Għandu ċertu pride, għandu ċertu supervja fih, għandu ċertu kif irid jidher bħala image. U dawk huma wkoll x'qed isarfu għalfejn bniedem jippreferi joqgħod imkisser milli jitella l-bandiera l-bajda u qed isma' jiena bħalkom bidem bħalkom weak, fraġli, nażaqa, bil-nider b'saħħti imma nħossni ħażin bħal ħadd ieħor u nibki bħal ħadd ieħor, eċetera. So, in-next step in my opinion hija wara li tipprogramma l-ħsieb tal-moħħ huwa li tinża' is-supervja minn fuqek minn. Il-pride, x'ħa jaħseb dak fuqek, x'ħa tgħid l-oħra fuqek. Dik hija id-dritt tgħid isma'. Ġli ġara li la l-ewwel wieħed laqqas l-aħħar. Jiena bniedem bħal l-oħrajn u ġra li jiġri l-ħafna nies. Whatever ġaralek f'ħajtek, ejja ngħidu f'ħajtek ġaralek jien naf
qalbitilek il-mara qalbilek ir-raġel. It-tfal u kriminalità spiċċaw il-ħabs. Whatever xija xi huwa x'inhu l-oġġett li jdiet tħoss xejn bija, m'għandekx għalfejn għax ħafna nies ħajsperjenzawhom f'ħajthom. Forsi għadhom esperjenzawhom x'issa. Imma xar snin oħra ħajsperjenzawhom. So bniedem irid inaħħi din is-sens ta' xejn li għandu ġo rasu li ġejja mill-pride, l-ego, is-supervja tiegħu ta' isma' I want to look the best. I want to look better than you. Ejwa. Dik hija ċavetta oħra biex bniedem itaffi ħafna mill-problemi ta' minħu. Master key, u għax inti jekk inti ħinkollu konċentrat li ħad idher aħjar minn ħadd ieħor, dak ġakt joħloq anzjetà għalilek. Inti ħinkollu moħħok qed jieħu, dan kif ħad idher bl-aħjar ħwejjeġ iktar minn ħadd ieħor, bl-aħjar karozza minn ħadd ieħor, bl-aħjar status quo fis-soċjetà. Don't compare yourself to others. In my opinion, dawn qed iwasslu ħafna għalfejn illum il-ġurnata in-nies medin xifmu dal minfużhom sew. Importanti, li. Issa, ħaġa oħra illi naraħħa mbagħad tmur hand in hand ma' dawn l-affarijiet hija illi l-bniedem għandu jemmel li ħajmut. Għax ħafna nies kif ngħixu ħajjitna, żgur li ma nemmnux li ħammutu. Għax ikun inti temmel li ħatmut. U l-egoizmu tal-bniedem. Kif inti temmel li ħatmut, jekk inti tkun żgħir mod ieħor, tkun żgħir għadek naiv, xaba dreams. U jkolli jekk nixtieqek, u jkun għandek 15 sena u 20 sena, 80 sena tarhom ħafna. Jew design tgħid il-ħajja kemm fadalli. Imma ma bda bniedem ikollu 35, 40, 45, 50. Suppost tiġi konxju li middle age. Jien nofs ħajti dejjem jekk tgħix 80. Għax ħafna nies minnu mut ta' 50, ta' 60, 70. So jekk jiena ħammut ta' 50, kważi wassit li ħajti għandi 42. Żgur. Qed tifhimni, ġifieri aħna dejjem qegħdin nissopponu li tgħix ix-xjuħija. Issa, so bniedem għandu jżomm ġo moħħu mhux b'mod negattiv imma l-mew tipo ħammut mela tagħmel xejn b'dik l-apatija. Imma isma' men, ħin ix-xogħol. Imma il-ħin il-me time huwa ħin il-me time. Ħin li jiena noqgħod tranquillu relax huwa ħin li noqgħod tranquillu relax. Ħajja holistika kif bdejna ngħidu veru. Bilanċ, men, sib dak innaqa' bilanċ fil-ħajja li jisma' mejja ħamut bħaħat ieħor x'ħan jieħu miegħi. Vera. X'ħadd jieħu miegħek? Xejn. Allora daw għandu jqgħod ifakkarhom lilu nnifsu. Jiena nħobb naqbad dajri u niktibhom dawn l-affarijiet. Niktibhom biex kull jum nfakkar li nnifsi. Kif qed fil-bidu kemm hu tajjeb li żżomm naqra dajri u tikteb, imma wkoll importanti tkun taf ħatmut u li tagħmel ukoll dak li inti tħobbu. Mhux kien tiegħed miżerja f'ċertu uffiċċju eżempju, prova sif options oħrajn. Taf kemm hawn opportunitajiet fid-dinja għadek qastaf ta' għax xi kultant nara ħafna Malta wkoll inkunu ħafna Malta centric u hekk naħsbu li aħna xi Stati Uniti u fil-fatt ħadd ma jaf bina u bda. Il-dinja kbira, vasta, ma tkunx taf ma minn ħadd intaqa', ma tkunx taf minn ħajħu grazzja miegħek. Tqogħdu xtaqtaw qalbkom. Rifieri jkunu għafu li dejjem għamel dak li titħobbu għax. Di ħanajdlek dil-kota x'ħan insejja. If you care about what other people say about you, you will forever be their slave. Ġifieri neħħi lilek innifsek b'dik il-matrix, minn dik l-slavery. Wait. Jien aċċetta li l-ek nifsek u għiex kif trid. Toqgħodx tgħix għal għajn in-nies, għax inkella tkun unauthentic. U unauthenticity will bring you towards anxieties, depression. Għax inti ma tkunx vera inti tkun jisek il-buffu fiċ-ċirku. Jikbi ġewwa u mbagħad jitħaq barra. Ħaġa oħra li jiena nara li ħelti ħafna wkoll. Li kun kuntent bli għandek men. Tipo eżempju, bniedem ħin kollu aħna naħdmu bit-targets. Goals. Tipo il-ħaqdi, assi konna, assi nagħtu ċans kważi nissaporixxu l-achievement. The next. Mill-ewwel issa dik, issa toħra. Eżempju ġismek, ħamor fuq il-ġisem. Eżempju, alright, hemm ċerta affarijiet li jista' jirranġhom il-ġodda grazzi għal plastic surgery. Imma mbagħad tmurx overboard minna l-ħaġa. Jiġu jisom pupi. Trid imbagħad kollha jiġu jisom l-istess shape. Qed tifhem. Ġifieri issa f'kollox hekk fejn tħlu karriera, fejn tħlu finanzi, isma' tgħallem kun kuntent bli għandek inkella qed tikkompara dik is-swaħat, you will never be satisfied u happy. U biex taċċivja iktar titlew tkun kuntent kif inti l-ewwel, u mbagħad tibqa' sejjer. Issa bniedem b'naqqas żaq iktar u naqqas żaq inqas. Biex inħatmut minn il-lostra qed jiftakar kif kont. Le ħadd. U stess jiftakru summit. Bas tibdel xejn fuq għal ħaġa. The next. So bniedem irid jitgħallem jikkuntenta ruħu bli għandu. Inkella dejjem, għad ma tkun kuntent bil-mara l-għandek, ġej hemm mara aħjar.
Għad ma tkun kuntent bir-raġel li għandek ġejjem hemm raġel iktar aħjar. Għad ma tkun kuntent bit-tfal għandek ġejjem hemm tfal aħjar. Ġifieri id-dinja hija never ending, hija l-ego insazzjabbli tal-bniedem. Qed tifhem? So, the moment li inti tħall f'dik it-tellieqa blajt kanna. Għax dik ma tispiċċalek qatt. It's a rat race. So, bina mandu jwaqqaf dik it-tellieqa, ejt isma' jiena ħajti għandi da. It-sena f'kuntent bihom men. Fadalli 30 sena ħajja, 40 sena ħajja, x'id nagħmel iktar minn hekk. U li kollok fejtu oċti, koll fejtu xawer, isma. Meċ nitkellem fuq targets, ifimni bniedem, xjentist jew fil-medicina u m'għandux ħabber rasu kif ħajsolvi l-mart u l-varus, m'għandux jaqsam ma dalet ngħid. Jien qed nitkellem għal nies komuni bħalna illi tipo isma' ħajjithom hija bejtu ieħor sempliċi kif inhi, mix-xogħol għaddar u ħarġu naqa' fil-weekends u marru dawk id-tliet holidays fis-sena. Sifirna naqra hekk. Jekk affordjawhom, tipo isma' kun kuntent bli għandek. Il-ħajja tinti titgħallem tagħmel il-boundaries tagħha sa fejn tasal. Eżatt. Inkella ħad tiġi never ending. U għati spazju wkoll għall-espressjoni ta' minnu vera inti wkoll. Issa, da huma biss l-aspett materjali nitkellem. Eżatt, finanzjarja, the financial health. U apparti financial anke l-aspett inti fiżiku mentali tiegħek. Ġieli tmur tejja fiżikli biex il-mental state tiegħek tħossok aħjar u dawn l-affarijiet. Issa mbagħad hemm ukoll l-aspett spiritwali tal-bniedem. Ħafna importanti. Jew tal-enerġija tiegħu. Importanti l-enerġija. Jiena nħobb nagħmlu dawn l-affarijiet għandek miżjien inti, għandek ġiex bilanċi. Għandek il-materjal, il-brain, u għandek għandek il-mind, l-ispiritu, l-ispiritualità. Issa, jekk inti ħad toqgħod tiffoka biss fuq il-brain, il-miżin se jiġrilu. Da dejjem jinżel, kemm it will topple up, jinqaleb, jitkisser. U hemmhekk fejn il-bniedem jiġi depressed, jiġi ħażin u mbagħad għalax ikun wasal fl-istat fejn dak il-miżin li suppost ġab bilanċi ġo ġismu ma ġabux. Allura spiċċa kissru dak il-bilanċ armonju staġu fih. Wow. So, bniedem apparti li għamil dawn l-affarijiet, irid u jifhem naqgħu minnu, ġifieri. Milux kelli diskussjoni jiena ma xi ħadd. U għalt li imma inti għalt li jiġi tiftakarhom il-past lives tiegħek, tiftakar minn kont, eċetera, eċetera. U qed ħawwiġibha kif tixtieq li wieġibha hi. Sewwa. Għax jiena bniedem inħobb inwieġbu x'irid jismu. Għax hekk jifhimni, kien ma jifhimnix. Le. Jekk nitkellem bil-lingwa vera tiegħi, mhux ħaniftiem. Issa. Mela, qedtilha ħanejlek qedtilha il-klieb għandhom is-sens tax-xam qawwi ħafna. Id-denfil eżempju għandu s-sonar. L-junfant eżempju jisma' ħafna. Il-falkun hekk għandu l-vista tiegħu bil-ferm iktar. Anyway, qedtilha issa fl-anċestrija tiegħi xi darba kont kollha dawn l-annimali. True evolution. Qed tifhem? Ġifieri, l-consciousness tal-bniedem qabel der il-bniedem fuq il-pjaneta se tevolvi biss f'mamals oħra. Mhix hawn il-bniedem available? Le. Qed tifhem? Ġifieri inti sa 10,000 sena ilu, il-bniedem il-konoxxenza tiegħek, l-ispiritu tiegħek, l-enerġija tiegħek se jkun titfix temmen, di kellha tevolvi x'kien hemm għad-dispożizzjoni kreaturi dak iż-żmien. Qed tifhem xi ngħidlek. Issa. Sakemm imbagħad il-bniedem beda jevolvi u eċetera, u sinna kif qegħdin illum. Issa, mela jekk il-bniedem ikollu jixxattja l-outside world, sewwa jixxattjaha, u jidħol fih innifsu u jisma' lilu nnifsu sewwa. L-prożi huwa dak, tidħol ġa fih innifsek. U ħajfakkar l-anċestrija remota tiegħu meta hu kien jgħix, meta kien eżempju jgħix fi species differenti. Fejn is-sens ta' smigħ tiegħu kien iktar qawwi. Fejn eżempju il-vista tiegħu kien iktar aħjar kien falkun. U jxomm. Jew eżempju kien ixomm għax kien lupu jew kien kelb. Issa, dawn l-affarijiet bniedem jitħak bihom, jista' jitħak bihom u jew jitġen u whatever imma. Meta aħna ġiri jitwildu prodigies fid-dinja, ġifieri jkunu ġeni, jew ikollhom ċertu abiltajt li ħadd ieħor m'għandux. Għalfejn hu jkollu li ieħor ma jkollux. Għaliex ikun wieretu mill-ħajja ta' qabel, daw it-tip ta' sensi li hu kellu għadhom active iktar minn tiegħek jew minn tiegħi whatever. Jkunu għadhom active. Fil-fatt min irid jidħol fuq dan is-suġġett, bħalissa għaddej studju ta' professjonisti madwar id-dinja, u mbagħad intellaħa fil-kumment x'ismu eżatti, dawn ilhom jagħmlu studji eżempju dal-aħħar 50 sena. Wow. Ta' nies illi jkollhom near death experiences, jiġu lura, eżempju fimt, u jirrakkontaw biex bniedem jieħu idea ta' kemm huma
ta' kemm huma daw l-istejjer, wow, u għada eżempju. Kien hemm wieħed għadu żagħżugħ kellu xi 22 sena. U kien hemm nersa ta' żgħira, kien toqgħod tara ħafna finti tkoddek żgħir in-ners żgħira, joqgħdu jisom jaqbdu naqa' ma' xulxin. Jgħidu pjaċir. Insomma, u da kien jgħat l-isptar, daħal, insomma, kien ma jiflaħx ħafna, u għatlu sbatlu ħajkolli mmur, għatlu ħajkolli nieħu 3 ijiem lif, għatlu għax ħajkolli mmur għandhom u missieri holiday għandhom għal-miliet. Għallu okej da, insomma, u sakemm sifred di, da daħal fi stat diżastru. U mit, wara ftit minuti reġa' ġie ħaj. Sewwa, issa, x'ħinqam ġiet in-ners fuqu, mhux di, in-ners oħra. U Alla isma' qaltlu għalfejn kien hawn in-ners iż-żgħira qed tgħidli ismejtlhom u l-missieri skużani li kissirtilhom il-karozza li għadhom kif xrawli, għidilhom sorry li kissirtilhom il-karozza l-ħamra. Istra? U faqat tibki n-ners l-oħra dil-kbira dik qed ġexebet tara pazjenti hekk, indunat li dik it-tfajla dik in-ners ħabib tal-kollega tagħha mietet f'car accident u l-ispirit tagħha f'din near death experience li kellu dal-ġuvni ġiet tirrakkonta ħajlu l-istorja. Anyway, ħarbet tiġri din-ners il-kbira. ċemplet mill-ewwel l-omma u l-missiera u verifikat li ġara. Di ħabtet bil-karozza, tawa xtrawla prezenta ma' missiera xtraw bil-karozza l-ħamra, marret ħarġita s-suqa gas down, bum ħabtet ġo siġra u mietet. Issa da kif seta jkun jafda minn ġo iħta sodda fin-naħa l-oħra tal-istate, fimċi ngħidlek, ġifieri daw ħantella podcast fuq hekk f'Jannar ma' Sajan. U ħani kwota eżatt it-tobba minn huma biex bidem jinħobb nagħti verifikazzjoni. Emmu ma vera, ħalli ma jaħsibx qed nivvintom, daw qed ngħidhom biex dawn huma jerġa' min qed jagħmel dawn l-istudji huma professuri tan-neurological behavior jerġa'. Ġifieri dawn mhux professuri tal-psikjatrija jew psychologist, daw jerġa' neurological behavior tal-bniedem professuri, ġifieri mhux rix jaħseb riki da xjenza purely science. Purely science. Issa anyway. Hemm ħafna xjenzi u affarijiet, mhumiex pseudo scientific daw kif qed tajt inti. Le da mhux pseudo. Eżempju, waħed mill-pajonieri tal-past life regression huwa Dr. Brian Weiss li huwa tabib u psikjatra mhuwiex just, terapista hekk huwa ġifieri bniedem li huwa aċċettat ħafna mill-medical community. Jien nemmen ukoll, jien bħalek ukoll nħobb li xi ħaġa tkun xjenza, imma jien la ħaġa tgħinek enitek. Fimt, jistgħu qabduk ma laqwa wires u hekk u tgħidhaw ma ġara xejn. U jista' forsi bniedem ikellmek naqra kalm jew hekk jew inkella jitkellma miegħek jew xi ħaġa u joħroġ $1,000,000. Fimt? Għaliex eżempju it's a big business, eżempju l-Amerika affarijiet bħal fate healing u hekk li ħafna minnhom nafu li mhumiex vera, it's a sham. Għax jisom placebo effect u. It's a placebo effect. Ħafna minnhom ikunu din jużaw hypnotic induction. Ħafna minnhom ġifieri dik li inti eżempju timbutta bniedem dik jagħmluha fix-shows fil-hypnosis. Be healed, boom! Fint? Dekku, għax bniedem tixxokkjah. U inti meta jkun hemm expectations ta' ħafna minn nies u l-ħodd jibda jistenna l-Ispiritu Santu eżempju diħelfi. Inti mhux ħadd ikkuntenthom. Aħna bħala umani we are pleasing animals. Ġifieri bekk jekk forsi jaraw show ta' stage hypnosis fejti, dak inti meta tkun eżempju ġa grupp u kulħadd ikun qed jisfen għax li eżempju li bned tgħidlek u issa ħataqbdu tisfnu wkoll u inti ħataqbad tisfen biex tikkuntenthom. Qed tifhem hija l-istess għax inti meta tkun jgħid ġa social situation dik li tkun. Issa niggwidak naqra żejra fil-ipnoża tkun taf kif inhi ħalli mbagħad fehmielhom għax it's very very natural u hekk isek ħadd immedita ftit. U ntik test u hekk u forsi ndumu 5 to 10 minutes u jekk toġbok u mbagħad nagħmlu għana ritwal. Le, mhux problema jiena. Le biex tkun taf x'inti tħoss. Just relaxing ta' ħajkossok, relaxing and good and well. It's gonna be pleasant. Biex inkompli natteċċja ma li kont qed ngħid sewwa. Issa, għaw min jgħidlek isma' tinbagħat f'ħajti qed insofri f'ħajti, allura jagħżel li jitemma ħajtu. Issa, in my opinion, la illum ix-xjenza turina u ċertu studji ta' nies li l-kelma tagħhom hija fija weight bħala l-professur qed insemmi, li l-ħajja tintiret minn ħajja l-oħra. Dax naħseb jien issa sewwa ta' ma jfissirx jifieri m'hemmx studja fuq hekk, imma x'naħseb jien. Jekk jiena ħanġib eżempju fuqi. Jiena ngħid ismara
bħajti ħantem ma xiddejjaq mxebba bekk, ma xnara tħapu hope iktar minn hekk, eċetera, eċetera. Dik ħatta miegħi wkoll. Ġifieri, kull darba li jiena ħanoqgħod nitwielet u intem ħajti qabel il-ħin, qed nagħmilha diffiċli iktar għal ħajja ta' wara, noħroġ minn dak il-vicious cycle. Jien mill-esperjenza li għandi hekk kont mill-past life li għamilt, kont Native American, ġifieri, u ġew il-bojwat, ġew l-Ewropej, u jien kont bniedem b'saħħti ta' statura fit-tribù, kont wieħed mill-bodyguards ta' chief milli bdejt nara, u bdew jitrattawna ħażin u rajt li l-nifsi f'xekil sekk u ħaduna jisa ġassa tal-pulizija naħseb biex ħaġa tal-cowboys u bdejt nħares deħu bdejt ngħidu insawtu għom jew u ċifa li aħna nemmnu fil-paċi. Mbagħad qtajt qalbi u bist minn Kenjen għal isfel. Hekk bdejt nara, bdejt nara mbagħad u kien hemm ċertu emozzjonijiet illi għandi issa wkoll ċertu biża mill-persekuzzjoni u ġifieri ara kif il-past life li jkollok jisa tirrelata. Fimt? Fil-fatt. U dak naħseb ġejt fid-dinja u tallim daw l-affarijiet. Fil-fatt biex inkompli miegħek, daw l-istudji li qed jagħmlu l-professuri bdew isibu hekk pereżempju milli jitweled bil-birthmark. Eżempju, naf tifla jew tifel tweled eżempju birthmark hawn. U baddat tifel bħalaq sentej jew sentej u jirrakkonta l-past lives tiegħu. U jgħidulhom eżempju, jiena kien jisibni eżempju John, eżempju whatever, kienu sparaw li f'moħħi. Il-cause of death li kunu ħazdulu ħajtu dak il-bniedem tituled bil-birthmark tagħha. Bdew isibu wkoll f'daw it-tip ta' studji, daw ovvjament imbagħad meta nagħmel podcast fuq hekk biss, ħansemmihom aħjar. Tkun tajba ħafna. U ħanidħol fuqhom iktar. Ġifieri, dallum ġod hemm studji da mhux qed ngħidu każ wieħed jew tnejn da eluf ta' ġifieri. Rajt ħafna minnhom u ħafna nies jirrakkontaw. Da hemm eluf ta' nies u sabu li tfal meta jalqu bejn 6 u 7 snin u mbagħad jinsewhom iktar bibqgħux iktar il-moħħ biex jitellhom iktar dejta. Imma peress li jkunu għadhom kif mietu huma ħajjithom ġiet maħsuda, ma mitux b'mod naturali, sewwa. Allura inti peress tkun għadek kif rġajt twilit, l-ispirit tkun għadu jiftakar il-ħajja preċedenti. Issa, di minn studju l-għamlu, tisseħ kważi l-10% tal-population, Ġifieri no joke, ġifieri mhix xi ħaġa tipo rari li qed tgħidha inti forsi wieħed inti qed jisimgħu lilek biss titkellem jew jiena. 10% tal-population minn daw it-tip ta' studi li għamlu, jew tfal esperjenza hekk jew near death experience esperjenza hekk. Issa tal-ġen. So, bniedem biex isib naqda l-bilanċ armonjuż li qegħdin nitkellmu fuqu, bħal minn tinvesti f'ġismek biex tidher sabiħ, biex tidher iktar healthy, biex il-ħwejjeġ jaqgħdulek aħjar, forsi whatever. Issa ġej żmien ir-riżoluzzjonijiet, il-famuż riżoluzzjonijiet tal-ewwel tas-sena. New year, new you. Issa, kieku jiena personali, l-ewwel m'għandek tagħmel, dur naqda wara miegħek innifsek. U wejt tara minn jien għandi daw il-5 affarijiet, jew 4 affarijiet, jew 3, ma nafx kemm għandek. Sewwa, u wejt daw vera minn qed indejjaq in-nies bihom dawn l-affarijiet l-għand. Il-karat fil-karattru jew fil-personalità tiegħi, fimt. Tipo xebgħu jgħiduli tal-familja, xebgħu jgħiduli eżempju l-partners li kien ikolli kollegi, tipo jgħiduli isma' Rik, għażżisni eżempju fuq hekk. Tipo inni nisma' ħa naħdem fuqha. Taqbadhomx il-5 li huma qbad 2 minnhom dis-sena. Ejt jien eżempju għandek 5. 2 minnhom hemm qed ħanoħodha bis-serjetà fuqhom. U ibda ħdem fuq hekk innifsek. Inkella, inti f'ħajtek unut li ħatoqgħod tgħid in-nies li ma jikkalkulawniex, in-nies li joboduni, in-nies li mqabdin miegħi, in-nies li jgħiru għalija. Qed tinnota ma dak il-lingwaġġ negattiv. Negattività. Do something about it. Ġifieri inti bniedek u ħadd tgħid kemm inti iceberg u kemm inti blokka silġ. Dur naqda wara miegħek innifsek u għarek inti x'vera blokka silġ. Għax hekk inti bdem kiesaħ jew persuna li vera antipatika ħin kollu teqret uħli f'dwejja ma tafx toħroġ minn ġoħal hekk. Dak li jkun qasba ma ċaqċaqx ta' xejn jgħidu. Ġifieri jgħidilek wieħed jew 2 mod għax forsi għandu għalik u jrid jgħajrek. Imma bdek kull min iħobbok speċjalment in-nies close tiegħek jgħidulek isma' mhux għal xi ħaġa, Rik, imma tista' ma teqriġ daqshekk għax tista' tkun negattiv. Tisbet jien għalf qed inkun daqshekk negattiv u bdaħdem fuq hekk innifsek. U inta tratta jekk negattiv tratta negative experience. Il-ġebel mal-ġebel jiltaqa' jgħidu. Il-ġebel mal-ġebel. U ħadd tratta nies negattivi. Iva, you will have your own pity party jgħidu, kulħadd jiddejja u hekk. Ħanajdlek isma' u importanti ħafna. Action is the key to attraction. L-ewwel tittieħu azzjoni. L-ewwel tittieħu azzjoni biex tbiddel is-self image tiegħek.
Inti kif qed tara lek innifsek, inti bnidem mdejjaq ekstra, għamel sforz u bl-isforz imbagħad illum jiġi naqgħad iktar faċli, iktar faċli. Bir-repetition jidħolok fis-subconscious dik oħra. Għalmi ma jemmix fil-hypnosis, ġifieri għax hypnosis hija dan, repetition ukoll taħdem, ġifieri it's the same thing, ġifieri tnej jaħdmu fis-subconscious. Imma hypnosis mhix reliġjon, jak mhux ħaġa li ma tamminx fiha, meta tkun qed issuq u tbiddel il-gerijiet u ma tkunx taf kif wasalt hawnhekk, eżempju jekk inti toqgħod hawnhekk. Dak huwa hypnosis għax tkun fl-istat ta' daydreaming jgħidulu aljenazzjoni. Dik l-istess ta' l-istess, is-subconscious ikun miftuħ, ikollok dak ħsibijiet awtomatiċi xi tittamel fuq ix-xogħol xi tittamel da. Imma mbagħad eżempju jekk jiġi tifel u jaqsam ma l-ewwel tiġi fuq il-conscious mind tiegħek. Hekk, fimt, daydreaming. Ara, fid-dinja break the cycle men. Ġifieri inti tħalt Good one, break the cycle. Nagħmel seminar. Ġifieri jekk inti ilek dal-aħħar xhur jew snin ma' kumpanija ħażina u nod li ħadqod waħħal fil-pulizija, fil-qorti, fil-ġustizzja kemm itannejk, Ittihom xi jgħidu. Inti ma interessakx at the end of the day il-qorti kif taqta' sentenza, jew dak il-pulizija x'inhu jagħmel, dak il-warden x'qed jagħmel, u tixxerja fejn jieħu żball il-warden fuq il-Facebook. Tkun qed tatratti iktar għax jaqbdu iktar miegħek. Tirredikolawh. Inti trid tgħid tisma' jien personali, ma nafx dil-kumpanija ħażina kollha nkwit. Jekk pereżempju daw xebgħu il-ħbieb li tagħmilha magħhom xebgħu ixelfu dufrejhom mal-ġustizzja. Taf li jbjaw eżempju affarijiet li huma illegali. Dik oħra. Qed tifhem, taf li ġieli forsi jisirqu, taf li forsi ġieli jkunu violenti u jisawtu. Inti tagħmilha mal-għami, tnejqgħu fil-ħofra jgħidu. Ġifieri jekk inti tagħmilha ma' kumpanija ħażina ħin jew ieħor inti ħad tidħol f'dak l-inkwitt tagħhom. Eżatt. Jekk għandek girlfriend jew għandek boyfriend u tkun fis-stat ta' erusija u qed tara ġa ċertu problemi, tibqax taddas rasek bħal l-osriċ, jekk ġiet ommok fetħitlek għajnik, orajt. Forse ma tagħtix każ għax tgħid il-kunjat ittejra għalija. U mbagħad ġiel ħabib u qallek isma' qodna attenta fuq dik jew fuq u dak hekk ma smajt fuq tgħid dajt jgħira li għax ixtieq joħod ili hu. Imma mbagħad ġiet tielet ir-raba' tibda tara li dawk l-azzjonijiet tagħha jew tiegħu qed jibdew jimmeċċjaw ma x'kienu jgħidulek in-nies, issa hekk inti tagħmel bħallos tibqa' tidħol l-affari. Tiġix 5 snin wara tisħet il-mara tiegħek l-għada jew ir-raġel tiegħek kemm hija persuna ħażina ħalli ma nużax kelma ħamalla x'inkella joqgħdu jgħajruna u jiktbulna il-moralisti u l-puritani, imma naħseb fehmuni x'qed ngħid kelma x'ngħidu l-Maltin. Sewwa li użajta fil-podcast ta' qabel imma skont in-nies hija ħażina. Issa, u li tgħid il-mara tiegħi 10 snin oħra kemm hi aħba jew ir-raġel tiegħi kemm hu Elle, tajjeb, sperm nista' ngħidek pulita bl-Ingliż hekk sperm. You can. Okay, sperm. Sperm. It's important keep the core. Mela, u nut li ħatejtek, jekk inti kellek xeba warning signs minn qabel. Yes. Irid jgħidulek isma' men, issa jekk inti trid tibqa' taddas rasek. Fid-dinja importanti, inti għejn ruħek biex Alla jgħinek. U n-nies huma mera tiegħek innifsek. Eżatt, ġifieri qed ngħid da, qed nagħmel. Għax ħafna nies igergru id-dinja kemm ħażin u għax għandi dwejja, imma taf għal xiex li ħafna midwejja qed iġibu bidejk għax investejt fi snin ta' qabel inti biex tasal propju f'dan riżultat li qed fih bħalissa. Li taħsad kif jgħiduha? Li tiżra taħsad. Eżempju, bniedem jekk pereżempju għandu relazzjoni, irid jara għall-familja tagħha dik il-persuna jew tiegħu x'nies huma. Orrajt, tgħid li inti ġilint għajt ma' nies li dejjem jitrattaw l-istess tip ta' mara jew l-istess tip ta' raċel, eżempju, ikun hemm mara li dejjem ikun b'eżempju wieħed jerfa' jdeh fuqha. Terġa' l-istess. Dawk jibqgħu jiġu attracted għax inti għandek ħaġa. Nifhmuhomna għax di vera on a spiritual plane ukoll. Apparti l-spiritual plane, hemm pattern fil-moħħ. Ġifieri, jekk inti kont tifel żgħar jew tifla, u rajt eżempju abuses bissierek eżempju jerfa' jdejh fuq ommu, jew bil-kontra, l-om twaddablu l-affarijiet lir-raġel whatever. Għax daqskemm hawn irġiel isawtu n-nisa, hawn nisa jsawtu lill-irġiela, ġifieri aħna nkobbu nużaw ħafna tipo jsur raġel isawat il-mara, però hawn in-nisa jisawtu aggressivi. Issa, mela, jekk inti jew miegħek kienu jimxu b'mod aggressiv, sewwa, aħna għandna vizzju. U din innu tagħha meta bidem imutlu xi ħadd. Meta nkunu żgħar? Meta nkunu żgħar u nikbru. Aħna għandna dal-vizzju li ħansemmi. Ħalli jifhmuni. Ħanġib eżempju issa separat. Meta inti imutlek xi ħadd ta' għażiż. Ija. Sewwa. Aħna biex nagħmlu reenactment man-nies li tlifna, inħobbu nibqgħu nirrepetu l-affarijiet li konna nagħmlu magħhom.
Per eżempju, jekk ommi u missieri kienu jħobbu l-dar taħat imorru il-knisja tas-seba, nibda mmur nagħmilha biex għax hemmhekk qed istet nirkonnektja nerġa' ma' dak il-passat tiegħi. Jekk pereżempju missieri u ommi kienu jħobbu jiklu l-pizza u jieħdu fix-kun inbit, nibda mmur nieħu awtomatikament pizza u fix-kun inbit. Jekk pereżempju l-affarijiet tad-dar tagħhom tħallihom tal-ekwali, ir-ritratti tqalleb fihom, toqgħod ittellaħ inkollu l-memorji fuq il-Facebook daw l-affarijiet. Alla volja tiswew ħażin, ġifieri iktar kemm qed tarhom dawn l-affarijiet qegħdin ħin kollu jżommu lilek depressed, però awtomatikament il-moħħ biex dak id-depression li tkun fiha lilek qed iżommhom ħajjin ġewwa fik. Hawn min iħobba l-miżerja wkoll. Appuntu imma mhux għax bniedem ikun qiegħed jixtieq sa ċertu punt, ġifieri biex hu jibqa' in kontakt ma' ommu missieru sa ċertu punt, dik id-depression li qed jidħol ġo fija, fimt? Awtomatikament li tkun tisservih bħala jisom għadhom hemmhekk miegħu. It's a coping mechanism. Imma ħajżina hija negattiva. Issa, parir ħafna nagħti n-nies u da. Toqdux tixxerjaw ħafna ritratti man-nies għax is-sena ta' wara ħajtlawlek memories. Ġifieri, jekk inti tkellek loss illum ta' ommok bissierek, il-partner, whatever, jew tlaqtu xulxin, whatever. Unga baħajja privata. U inti ħin kollu tippostja, sena war inti ħad tidħol ġo sqaq. Għalfejn, għaliex immaġinak sena war li tkun għadek forsi kif ħriġt minna din naqgħet ommok jew ta' missierek jew ta' tfal li tkun tlift. U ħajerġa' jitlaqlek ritratt. Ħajerġa' jwadbek, bum, f'dak issa u min għandu ritratti kuljum. Ġifieri inti għandek is-snin ta' quddiem, ħajtek ħin kollu jfakrek il-Facebook, is-social media, f'dik il-persuna. Ġifieri il-bim irid juża naqa' moħħu. Sewwa illi biex tlaqqat il-likes u l-comments ta' wow. Tkun qed tinvesti fil-futur tiegħek. Illi dik bħalma bħal se tieħu pjaċir b'dawk il-likes u l-comments, il qudiem dawk ħajaħdmu kontrik dawk il-memories. Kollox għandu l-jing u l-jing. L-jing, għax għadu jifakru fik il-persuna. Vera. Issa, il-bnidem bħalma biex iħoss l-ommu ħajja, jew il-missieru ħaj li tilef, jibqa ġodek il-mizerja. Aħna meta nikbru il-boyfriends u l-girlfriends tagħna nażlu il-father figure u l-mother figure tagħna, ġifieri kif kienu jimxu magħna kif konna naraw, awtomatikament nibqgħu insegwu l-istess patterns tagħhom u way of living tagħhom. Hypnotic programs. Għalhekk ixjuħ u qed nużalek ħafna proverbi f'dal-podcast jekk skont itsokk il-fera u l-frotta ma taqax il-bot mis-siġra. Il-Ġiżwiti kienu jgħidu give me the boy and I give you the man. Qed tifhem. Issa, ġifieri li qed jgħidlek huwa da. Ġifieri jekk inti rajtek f'ħajtek break the cycle. Għax ħadd inti stess ħadd tagħżel inkella the wrong partner għalik, għax ħadd tmur tfittex il-missierek fil-boyfriend tiegħek. Jew ħadd tmur tfittex l-ommok fil-girlfriend tiegħek. Nbidel. Qed tifhem kif? Studjawhom dawn l-affarijiet, ibda eżempju ir-raġel li għandek jew il-mara tiegħek. Sewwa, u tgħid istija kemm idejja taf kemm hekk. U mbagħad jaħseb naqommok u missierek kif kienu. U tinduna hemm ħafna similitudni bejnietom dawn l-affarijiet. Wow, isna ngħixu Truman Show. Ġifieri, il-bniedem jekk mhux se jsir jaf naqa' minnu. Self-realization, Kien ħed tibqa' ġodwejjaq. Ħafna. Inti ħafna nies ma kif dejjem nażel the wrong guy, dejjem l-istess insib. Jekk m'intix tifhem dawn l-affarijiet. Da topik tajjeb, jgħu ħafna nies li huma din hekk. Ħafna eżempju ħafna nisa li ltqajt magħhom jgħidu li dejjem narcissist insibu jien. Dik buzzword kbir, raġel Malti huwa narcissist. Kulħadd sar narcissist issa. Mhux ovvjament issibu narcissist jekk missierek u ommok, most probably xi ħadd minnhom kien narcissist. Issa inti fejn taf li m'intix narcissist. Kosu. Għax kulħadd narcissist, imma inti ma tkunx narcissist. Imma dak kulħadd jgħidu dak miġnu dak. Issa jekk inti qed tażel irġiel narcissist ifisser inti jattirak lilek dak it-tip ta' behavior ta' raġel, dak it-tip ta' swat psikoloġiku li jtik, eċetera, eċetera. Inti qed tażlu. Vera. Ġex tiġi għax jgħiduli isma' jinganna għax fil-bidu kien hekk u hekk. L-ewwel wieħed intielek għax ma tkollokx esperjenza. It-tieni wieħed intielek ukoll. Mit-tielet wieħed li tażel f'ħajtek l-istess, it-tortu huwa tiegħek imbagħad. Għax jekk inti issa fil-bidu skoprejt li l-ewwel wieħed kien sweet talker għall-bidu u jħallaslek ħin kollu u jagħmellek l-allajs fejn sakemm ħal irid minnek,
Mbagħad iddampjak, l-ewwel darba m'għandekx tort, come on, m'għandekx esperjenza. It-tieni darba rġajt f'dajt għax ma kellekx. Mit-tielet darba hemm suppost issa tibda toqgħod attenti li jekk ġejt jien. U qed nibda ninċensak u bħalek m'hawnx tgħid isma' da mhux bħalhom ħa noqgħod naqalura fil-feelings u l-emotions. Ħa nirrexta miegħu li kollox sejjer sew, ħa nara true colors tiegħu sitt xhur oħra jibqgħux l-istess. Issa hekk inti dak il-tip ta' homework ma tridx tagħmlu għax trid tagħmel u trid taħrab tiġri tella r-ritratt with my hubby u with my love biex taħraq il-lex jew biex turi kulħadd li s'għandek wieħed ma bqajtx waħdek fuq l-iskaffa. Mbagħad qiegħed għax waħħal fid-dinja. Vera. U hemm saying importanti ġifieri min irid jaqbad jekdiba shame me once, shame on you, shame me twice, shame on me. Ġifieri qed ngħid hekk ħafna aħna minna ngħidu isma' tipo għandna dwejjaq, imma dwejjaq minn x'imkien jiġu. Mhux kollox minn xi ħaġa jiġi. Kollox. L-origins ta' x'imkien jiġu. Kollox. Aqta l-biċċa li semmejt fil-bidu li aħna parti minn natura lura every now and then huwa normali. Bħal kull mama li ieħor li jkun naqa' ħażin iktar fix-xitwa whatsoever. Imma daw it-tip ta' social issues li ġibuna depressed fil-ħajja, dak aħna nkun nġibhom bidejna. U minn ikun wuġuħ jeweġġel ħaddieħor, hurt people jgħidu. U jibqgħu it's a vicious cycle. Tifhem, ġifieri bniedem jista' jibda jipnotizza lilu nnifsu. Diki, u every hypnosis is self-hypnosis at the end of the day. Hypnotherapist is just a guide. U jisu teacher jgħalmek kif tagħmilha, fimt? Inti tibda l-aqwa lessons huwa meta tibda tasal f'punt, tibda tgħallem innifsek. Eżatt. Ġifieri tibda tgħid isma' men, le, dil ħaġa ma toċċ għalija. Minix ħan għamil iktar. Jenek bdejt għal-ġerni tiegħi ukoll. Ejju, għet ma nistax nibqa' serjek, eżempju rid nonqos ma nistax tibqa' serjek. U bdejt nkellem lil nnifsi aħjar u dawn ba kont immur nimxi, kont qed nikol aħjar u nqas xi tnaxi. U mbagħad ittieq taħdem fekk, nipprovaħa eżempju fl-iskola, eżempju kont niddejjaq l-università għandu ngħid u le baqa' li sena oħra ejja da u mbagħad skoprejt l-ipnożi u hekk tibda l-ġerni tiegħek, tkun isek hija daw tgħid jien nista' ninbidel. U it's a very empowering thing li inti tista' tbiddel kull sitwazzjoni li inti kollok, mhux kulħadd ikun dawn. Dan min joqgħod ħares lejk lej pedistallu jisod jgħidlek għamel hekk. Ħafna drabi dak ikun ix-xarlatan li Mhux you know, we have to clean your skeletons. So, biex bidem ikun happy f'ħajtu, l-ewwel ma jrid jirrealizza li dwejq huma parti mill-ħajja. Mhux bil-fors anke dal-għodu ħasni naqas stress tin. Jiena nħobb ħafna it-taw teaching. Għax it-taw teaching laqat il-musmar fuq rasu. Recognize beauty and ugliness is born. Tifhem? Govern the people. Distance is measured by short. U innot iktar ma jkun hemm gvern, eżempju, iktar mill-gvern jaksek komuniżmu hekk, iktar kun hemm problemi. Meta bniedem maħalli n-nies iktar liberi, iktar in-nies jagħmlu dak li huwa sewwa. Jekk inti eżempju tagħmel ħafna liġijiet biex bniedem ma jisraqx, iktar ħatolilek il-crime għax iktar ħajjiżirqu n-nies. Qed tifhem kif inhi iktar ma jkollok liġijiet u iktar ma għax it-taw hekk jgħidlek, iktar ma tihom liġijiet, iktar fimt ġifieri qed tifhem. Bħal meta għandek it-tfal inti forsi nfhmu aħjar tax mhux fuq liġi u hekk ta' taħsbux. Ara l-binem jibqa' tifel dejjem u tifla. Inti kollok it-tfal żgħar. U tgħidlek il-kaxxur fih il-ħelu tiftħux. X'ħaj jipprova jagħmel da target tiegħu li jiftħu joħodlok il-ħelu. Fuq dik qed nitkellmu eżatt. Qed tifhem. Issa il-bniedem peress li mhux dixxiplinat bħat farħa ġi tagħmel xek mela ħaj jipprova jagħmellek. Hekk. Ejja. Issa. Eżempju ma jkunawx ċokolata u kulħadd imur barra biex jiġibu ċokolata. U issa ħadd ma jrida ċokolata għax kulħadd irid jonqos. Tuwa lili jennu ċokolata. Tuwa Riki, aħjar ġiblek naqgħu kemm kelli għall-ostra. Mela, ħalli nagħlqu għax jiena naħseb xi sija u nofs. Ejwa vera. Kemm inna Mirko? Sorry jekk inna. Nistgħu nikkonkludi ta'. Mela il-puntu da. Jekk jgħad bidwejjaq, sewa, u forsi s-solitudni żżurek u m'għandekx ħbieb. U enjoy your own company wkoll ta'. Le, imma l-ewwel net inti, jekk inti qed bniem lonely ħafna, staqsi naqlilek innifsek qabel tibqa' taqaġol miżerja, għalfejn jiena m'iniex kapaċi jkolli ħbieb. Għalfejn jiena m'għandix kapaċi jkolli rapport ma' xi ħadd. Vera ta'. Għaliex ħafna nies jgħidlek xi waħdi, imma mbagħad qisu tifhimx ħażin. Qed nifhek tajjeb. Qisu Madonna bla ħeġġa ta' xejn.
la jikkomunika. Jgħod ħares lejk jippretendi toqgħod titkellem inti biss u jisma' bniedem. Tipo, eħdem fuqek innifsek ġejja s-sena l-ġdida. Self-improvement. Self-improvement, inti ma tistax tippretendi li n-nies ħajġennu fuqek ħija. Jekk inti sak il-mumja ma titkellem xejn. Minnek bil-kemm temani feelings u emotions minnek jisek statwa. Opinjoni ta' xej, ħeġġal xej, tiftaħ naqħal kollox bidu teqret. Tipo, kif ħajġu għalik in-nies? Vera. Ġifieri, ħalli bdew stage. Jekk inti tħossok bdejjem lonely u kulħadd tiwarbek, ejt għalfejn jagħmlu hekk in-nies. Flok issib is-soluzzjoni mal-istantija l-isfel. Tajjeb għax ħadd ma jħobbni. Mhux hekk. Inti tittejt jiena. Il-għala in-nies meċ interessaħħom Riki. Il-għala ħadd ma jrid jaf bija, dak qed jevitani li għala. Xi ħaġa ħażin hemm. Jew fil-karattru tiegħek, jew fil-personalità tiegħek, jew il-behavior tiegħek kif taġixxi, jew il-way kif titkellem jekk titkellem għax hawn minqas jitkellem. Ġifieri inti trid l-ewwel taħdem fuqek innifsek qabel ma twaħħal fid-dinja u m'għandekx konfidenza aħdem fuq il-konfidenza tiegħek. Eżempju jekk inti bniedem mistħi ħafna. Biex iżżik ħatiħu bil-mistħija minn fid-dinja. Xejn. Inti ġiet sow, flok toqgħod taqa' ħażin kemm għandi dwejjaq, jiena il-għala n-nies ma jinteressaħħomx li jsiru jafuni. Il-question marks hekk ridu jsiru. Responsabilità. Aħna dejjem qisu tort ta' ħaddieħor aħna fid-dinja, dejjem il-vittma. Xi miskien ħadd ma jkalkula, ħadd ma jagħti każa, ħadd ma jċempilli għal xi raġuni. Ġra qed tingħalaq f'kantoniera. Vera. Jien dejjem iħobb nipprovoka. Biex qatt ma nitkellem tipo naqbes għal miskin, qed nitkellem hekk għax ma rridx aktar imsieken. Ġifieri jekk inti bniedem, ma tix tinvesti naqa' fik innifsek. Forsi eżempju l-imiġ tiegħek. Għastaf tilbes xej, jisek xkora dejjem. Tipo, inti tarom n-nis l-oħra li bsin aħjar minnek. Vera. Jisek il-qamel kielek għax ma tixton fuq li ramġid ma xtaħseb laħħa toħodhom miegħek. Ma tistax tgħid tisma' xi n-nisa taf xiridu llum flus. Daw nafred ngħidlek hekk għax iltqajt ma' ħafna nies f'ħajti. Min jeqret kontra n-nisa li jridu l-flus. Min f'ħajtu qatt ma investa naħseb iktar minn ġixli ħwejjeġ fuqu. Qed tifhimni xi ngħidlek. U jippretendi dal in-nisa xi ħajgħaddi fit-triq, kulħadd ħanarm il-brali, ħaraw il-penti, issa ħajn iġġennem fuqu. Ġifieri inti tifhem mill-ewwel ma tik online. Ukoll. Jekk inti bniedem ma żomma xejn. Mitluq telqa l-ostja tiegħek. X'ħad ippretendi sorry ta' ħajġi ħabtulek il-bikju nisa. Vera. Jew kjurġil. Jekk eżempju tifhimx ħażin m'għandi xejn kontra ħadd, hemmhekk qed tiżemm 150 kilo. U qed tara in-nies għandhom iktar forma aħjar. X'isab li toqgħod tgħid għax il-bniedem moħħu fil-ġisem bista ma jinteressax kemm bniedem għandu qalbu tajba minn ġewwa. Meċ taħdem sieħ sorry jiddispeċini ma taħdimx hekk id-dinja. Minna qadieta madoff. ħalli l-imiġ tiegħek tejjiba. Vera. Id-dispeċini nitkellem hekk imma wasal iż-żmien illi għax għajjejt nara programmi fuq it-television, kulħadd jinċensa u jilaq hemm bżonn inkunu iktar compassionate, hemm bżonn inkunu iktar qalbna tajba ma dak li jkunu nisimgħu. Ejwa rajt vera. Imma l-individwu kemm qed tempower jawh biex dajsu il-qroqqa mhix ħotem bżaq daqsix, sofkirex minn kull imkien. Ma x'qed pretendi ħajmur iħabtulu d-dar in-nies u jgħidulu Adonis ħil l-alla ta' sbuħija u da kollu. Ħamel dejt miegħek. Ma dik mhux eżatt. Ejn ruħek gaj, come on, ejn ruħek ħalli Alla jgħinek. Eżatt. Dejja titkellem fuq l-aspett esterjuri ta' fuq il-ġisem. Qas għandek bżonn flus biex toħsib lek nies tmur mixja ta' menaq u xrabs. Issa ħwejjeġ eżempju, ixtri naqa' ħwejjeġ li inti tidher iktar ma' żminijiet tal-lum. Ma jfissirx għandek tmur tilbes fuq Karwin. U tista' qastom fuq aħda flus. Għandek x'għalfejn tom fuq flus llum kollox. Inti l-ewwel ħaġa għandek tagħmel. Dur dawra naqa' miegħek innifsek f'da żmien flok teqred bidwejjaq biss u li ħadd ma jgħinek fid-dinja. U wejt kwalkoza non va fija minn. Jew karattru tal-ħara bir-rispett kollu lejk. Jiġifieri ħin kollu tħliftina jew teqret ma tafx. Be your own hero. Jew trid kulħadd jippuxxjak bla ma inti minti kapaċi tagħmel il-passi tiegħek kif suppost. Qed tifhimni xi ngħidlek. Inti ħadd ma jrid jikkonvinċik, inti trid tikkonvinċi lilek innifsek. Jiġifieri hija hekk issa tista' teqret kemm titbidwejjaq fid-dinja. Hekk m'intix ħaddur dawra naqa' miegħek innifsek sew biex tara kif ħaddejjeb il-pożizzjoni tiegħek ma jinbidel xejn fid-dinja. Da mhux dejjem hekk anke jekk bniedem eżempju jiġi għall-għajnuna u hekk joqgħod jaħsibha.
X'inti taħseb eżempju? Fimt? Jew x'inti taħsebha milli tagħmel xi ħaġa, x'inti taħsebha milli daqs kemm hawn affarijiet x'tagħmel illum il-ġurnata. Ukoll din importanti għax naħobb ngħid il-quotes u hekk. If you want to attract bees, build a beautiful garden. Mhux hekk. Proset. Eżempju, biex inkomplu. Bħal kollox ta' fil-ħajja bħal kollox. Biex inkomplu da' Once li tistartjaw. Mhux hekk. Ejja, korraġġ nies. Ħallikom midwejja u kommidi. Biex inkomplu. Ma ngħidlekx. Qabel nagħlqu tipo fint. U bniedem irid jifhem naqadi wkoll. Illi inti min qed tarani. Inti u jien ħajġi ċentru tal-univers hija kollox irid idur madwarna kif nixtiequ aħna u d-dinja titkellimna kif nixtiequ. Qed llum tal-karta pesta. Taf kemm aħna żgħar. Le mhux dak is-sens qed nitkellem fis-sens illi llum sirna tipo għax offendejtu, għax qedlu kelma fin. Jisu dak is-salvaġiżmu li konna mdu Ewropej. Aħna żgħar. Illum spiċċa l-lum jekk bdem tgħidlu nofs ta' kelma jieħu għalih, jinfaqa' jibki, you are hurting my feelings. Tipo come on men, jaxxaxxa bassini fetieti u zisu u teatrini, tipo ħana trabbejna sewa. Le, titkun raġel, u speċjalment kien tiżażu. Sa biex forsi kien sew ta' imma xbajja ma tmissieri ommi li għax ommi kienx taġ. Imma ma tmissieri ġieli qlajt u anke biċ-ċintorin. Ġieli fil-kamra sakruni għax kont ovvjament kont imqaret. Sewa se tifel qedlu darba bil-kelma tajba, tieni darba bil-kelma tajba, tielet darba ħantik punishment u da baqa' għażżeż dar. Kamon, b'xi mod da titbeżżaw da ostra tifel. Issa jimmeċ ngħidlek x'punishment sittih, imma llum il-ġurnata din morna fl-extreme. Sewa illi ma tafqas tista' tmiss bniedem jew tieħ punishment naqa' biex jifhem veri li jisma' biss tusew dak il-lajn. U qed jieħu ħafna affarijiet. Tal-karta pesta. Personali. Ma jien ma nħu xejn personali. Jien tant nagħmel hawn niswek jien ma nħu xejn personali. Hija minn dik tidderri tfal tiegħek, tifhimniex ħażin, illi daw qishom il-kelma bit-Taljan mhux jgħidula. Soft ħafna, meta ħaj jikbru daw mal-ħajja, tant ħaj jkunu soft, ma jkunux leħqu preparaw naqja għalaw. Illi il-kurrent ħaj jifqaħħom, ħaj ġorrom. U ħafna nies predituri, ġifieri tġibuhom b'saħħithom, fin. Ġifieri jekk it-tfal tiegħek inti darrejthom kollox, Madonna jisom tal-karta pesta żgħar. Fimt, u kull ma jridu di t-tijura ma xinkella jibku. U hekk ma tistax tajat miegħu, hekk ma tistax. Tipo da meta ħajikber qalbi ħajsib nies ħajajtu miegħu. Ħajsib nies ħajpruvaw jabbużawh. U li tihom kollox ħażin jien nemmen bis-sistema Amerikana, make them do chores. Eżempju għejdlu joħroġ iż-żibel barra hekk, u mbagħad tieħ tijura hekk mhux ittielu għal xejn. Ħalli bniedem idderriħ. Sense of sacrifice. Sense of sacrifice. Imma l-biċċa li qed narja l-problemi għadi illi kif qed jiġu it-tagħlim tal-lum modern sewwa l-itfal daw jagħmlu x'jagħmlu tistax tagħmilhom xejn. Qed toħolqu, in my opinion, qed toħolqu 20 sena oħra dawk it-tfal tant ħajkunu soft għal mal-ħajja ma jkunux draw. Imma ma tarhomx. Naqa' tafnes illi daw is-soluzzjoni tagħhom x'kienu mbagħad mhux se jsibu l-cover tal-mami u d-daddy jew ta' whatever kif kienu protetti. Issa x'se nagħmel? Tijali. Imma da tfal mbagħad l-aħħar skellimhom għax jagħmlu xena u hekk għax. Hija ma dejjem make tantrums u drama kun għax imdorrin hekk, soft. Mike Tyson taf x'qal? Soft. Everyone is a tough guy until you punch them in the face. Mike Tyson. Le imma ifilli jimexxi lek kun tough guy oqgħod kisseru biċċerta. Le dik l-istorja li meta tkun bniedem soft. Madonna, aħna m'għandix triq tan-nofs il-bniedem. Sas-80s u 90s konna naqalgħu legalor. Soft people bring hard times. Hard people bring soft. Mit-2000 law jisom tat-tajjar. It-triq tan-nofs, jiena ġek ma naqbilx li t-tfal is-sawwa, tom ta' ġigalla ġifieri. Imma qed jisibu naqa' triq tan-nofs minn qegħdin ngħixu f'soċjetà issa li minn din naħa minn dal-estrem li konna fih fl-80s u 90s, issa morna f'extrem ieħor. U daw qed joħolqu ma. Imma xi xejn il-bniedem jagħmel hekk jew nejja jew maħruqa u istra. Ħanejdek ħaġa, ikun hemm ħafna il-moda xi tkun. Il-Western world jista. Il-Western world u l-Western world. Western world l-Amerika. Issa di forsi ħan nistema naqa' kattiv imma. Iċ-Ċiniżi hekk mhumiex hekk u r-Russija ma mhux hekk. Il-Western world imma l-ikbar business tagħha x'inhu ma' qalbi? Pirmli? Ija. Di farma, Big Pharma. Il-Big Pharma. Inti iktar kemm ikollok soċjetà ma tafx tilha nfisha u iktar kemm ikollok soċjetà marida minn kull aspett. Ta' fuq net iktar ħajistanaw. Żgur, suprimi poteri. Tifhimni. Ġifieri, anke jekk toqgħod tara inti daw li jqogħdu ntellaw it-TikTok saħna tal-Ewropej. Tara tal-Indja u tara taċ-Ċajna,
Daw it-TikToks tagħhom ikunu totalment differenti. Xi pjanist u hekk aħna. Le, itellaw eżempju kif tgħin il-proxmu tiegħek. U hekk aħna l-Western culture ħlief shake your booty, sejrek b'sidru, aħna kollox fuq il-ġisem. Qed tifhem. Vergonja, Żgur li vergonja, jisgħat m'għandu par boobs u toqba ta' sorm. Umma li qed jagħmlu kol qed Erġgħu jgħidu li shame on you għedu. It's okay, u le shame on us. Issa xirt ngħidlek jiena. Ġifieri. Qed tifhimni xi ngħidlek. Le, nifhem. Iridu nsibu l-bilanċ f'kollox, anke kif intellaw it-tfadu intellaw b'naqqa Madonna daw fibra men. Mhux kollox jisom soft. Għax dal-ħajja, il-ħajja, ġaraw minn Romani, the Roman Empire, naħseb issa wasal iż-żmien li jinżel il-Western Empire. Ma tantx ħaj jinżel, ma issa nspjegalek. The Ottomans qed nara fuq Netflix tajjeb. Il-biċċa dek, jekk it-tfal tiegħek mhux ħajaqalaw naqa' xeba żgħar, ħajaqlaw meta ħajħorġu fl-ewwel clubs għax ħajdardru l-alla u ħajtuhom is-security. U jsibu nies minn kulturi oħrajn. Ħanispjega naqadi. Għax di rridin fehma sew. Please. Jekk it-tfal tiegħek ma jafux xi ġifieri daqqa fuq il-patata, tista' għax illum is-soċjetà moderna tippromuovi hekk, però hekk mhux ħajjitgħallem xi ġifieri tlaqqat naqa' punishment sew. Dak ħajallimulu l-bouncer jew fejn ħajmur dardar l-alla t-tifel tiegħek meta jagħlaq 14 sena, 16 sena. U tkun ar milli. Appunt dik li ħajkun fihem. Issa, mela m'għandhom kumissierek għax iħobbuk ħajtuk punishment mod. Jekk inti ta' 16 sena dħaltu ksirt l-alla u għażżist l-alla ġo klab, ħattir il-barra bibla kind daqsix jifqawlek snienek whatsoever. No mercy, ju. No mercy. U sa ċertu punt li security tifhimhom għax inti ma tkunx taf x'għamel it-tifel tiegħek billi jgħidlek ma għamil xejn, xi ħaġa jkun għamel dar osta tifel issa. Mhux hekk. Għalkemm ġieli kien hemm każijiet fejn vera, ma insomma. Issa, jekk it-tifel tiegħek ma jaqbus mintix inti ħatgħalmu jgħid le, xi ħajoħroġ ħajsib il-pedophiles barra, ħajsib iva min jabbużaħ sesswalment. Assertive training. Iġviri, jekk it-tfal dak m'għandix ħatgħallimhom billi iritek tgħidlu le, mhux ħatgħallimhom lu int ħajiblaħħom jaħażat 14, 15, 13 sena xorta fid-dinja. So din filosofija law tal-lum illi t-tfal ma tistax kważi tikkastighom naqa', ħa tikkastigahom lok is-soċjetà ta' 12, 13, 14 imma b'mod bil-ferm ħafna iktar gravi minn dik in-naqa' punishment kieku tal-ġenitur. Ajjen indaħlu t-tawdiċing filosofija. Ġifieri, d-importanti jifhem bniedem, ġifieri aħjar tibki żgħir milli tibki kbir. Għax tkun shelter. Għax tibki kbir. Daqqa tajlek żejra. Il-bikja tkun ikbar. Żgur. Anyway. Ma tkunx taf teħendilja sitwazzjonijiet tal-ħajja. Mela, Andrew, ħalli nagħlqu. Nagħlqu. Tgħid tal-aħħar forsi il-messaġġ tiegħek xi twassal lin-nies? Messaġġ tiegħi huwa li nagħmlu kuraġġ li nipprovaw immorru f'miġja ta' self-improvement u fit-2024 u li mhux tgħid hija miskin jien kif bdejna qegħdin ngħidu fuq dal-podcast tgħid jien x'nista' nbiddel aqbad dawk l-aspetti u da. U hemmnu fikom infuskom għax dak li jibda. Kollox jibda mill-self-belief. Dak kol ma nista' ngħid u ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek, daħħaqtni tnej ukoll. Thank you very much. U għed ħafna punti validi. Nispera ma jaqlawlix kummenti. Le, mija tkun safe. Ismawni, issa. Jiena kiku il-parti fuq da suġġett huwa xammar il-kmim. L-istess edin ngħidu. Self-improvement, self-transformation. Il-pjami taħta salimkien. Studja azzjoni, be obsessed about yourself. It's only one life. Your life is a masterpiece, man. Ekku. Mela, nirringrazzjakom Andrew tal-li samma dissija u kwarti u sija u nofs imkien. Ħadd pjaċir immens. Jalla minn semana forsi b'xi mod seta' jirrelata ma' dal-jedna jewek u narakom għal diskussjoni oħra fuq suġġett totalment differenti d-darba li jmiss. Ciao u grazzi.